Miktub minn Lidja Zammit, b'illustrazzjonijiet minn idejn Naomi Gatt, il-ktieb Covid li mqareb huwa attwali daqskemm huwa adattat għal qarrieqa żgħar. Il-Covid ġab naqra tensjoni u ansjetà u ħafna mid-drabi kont nispiċċa bil-lejl li ma nkunx nista' norqod bil-ħsibijiet. Allura minflok ma kont nirrabja li ma nistax norqod, naqbad biċċa karta u lapes u l-idejat li jkolli nħarbixhom u niktibhom. Minn hemmhekk beda kollox. Imbagħad twildet din l-idea, kont qed nitkellem mas Sur David Muscat li minn hawn nixtieq nirringrazzjah ta' din l-opportunità u beda twelid ta' dan il-ktieb. L-istorja ta' dan il-ktieb tibda minn Frillinu l-Farfett li huwa l-protagonist ukoll li niltaqgħu miegħu fit-tieni ktieb tiegħi minnu l-isbaħ. Dan Frillinu jkun qed itir fil-għoli tas-sema u jiltaqa' ma' Covid li mqareb. U jibda jiskopri li ħafna nies qegħdin min jimrat, min ikollu d-deni, minħabba li kienet ikunu fil-kuntatt ma' Covid li mqareb. Imbagħad niltaqgħu anke mal-fatatina professoressa Charmaine Gauci li kienet parti essenzjali minn din l-istorja fejn tirrakkonta lit-tfal u lin-nies kuljum f'nofsinhar tgħidilhom l-andament x'inhu jagħmel da Covid li mqareb. Mhux ħaniżvela l-istorja kollha, ħalli mbagħad min irid jaqrah. Dan il-ktieb Covid li mqareb huwa dedikat għat-tfal kollha tal-ħaddiema li qegħdin jgħinu li qegħdin fid-din il-ġlieda kontra dan l-imbierek Covid li mqareb. Minħabba li dawn it-tfal kellhom jiċċaħdu mill-ħin mal-ġenituri tagħhom, mal-qraba tagħhom u peress li jiena naħdem ma' tfal għalliema fi skola primarja, inħoss il-pals ta' tfal. U it-tfal huma il-futur tal-pajjiż u xtaqt li niddedikah lilhom. Inħossni grata ħafna li ġie rikonoxxut anke mill-Superintendent tas-Saħħa, Professoressa Charmaine Gauci, fejn għamlet li d-daħla tal-ktieb. Huwa onur kbir għalija. U nixtieq li anke f'dan kif semmejna t-tensjoni li joħloq Covid, ikun hemm spazju fejn nistgħu nimirħu fl-immaġinazzjoni tagħna. Fl-aħħar tal-ktieb ikkomponejt kanzunetta fuq il-linji fuq il-melodija ta' Għamillu karta tal-Anċa ġejja oħra sejra. Din hija kanzunetta ħelwa fej anka fil-klassi tistgħu tkantawha flimkien. Mela. U dan Covid kemm hu mqareb iħobb jiġri lawn u lemm, ħadd ma jridu jilgħab miegħu lanqas huwa ħabib tiegħu. Duħ naħdar, sabiex Covid jitlaq lem. Duħ naħdar, sabiex Covid jitlaq lem. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.